ċifri pubblikati mill-Eurostat juru li fl-2023 Malta rreġistrat it-tieni l-akbar żieda ta' nisa f'pożizzjonijiet maniġerjali. L-ogħla żieda ġiet irreġistrata f'Ċipru b'10.5%, segwita minn Malta bi 8.3% u warajha l-Iżvezja b'6.5%. TVM News tkellem mal-President tal-BPW Mariella Camilleri li qalet li l-istatistiċi juru li fadal xi jsir hekk kif mara minn kull 3 nisa biss għandhom pożizzjoni maniġerjali. Minkejja dan hija qalet li qed jiġi nnotat progress. Allura jkomplu jaħdmu mhux biss joqogħdu d-dar u anke l-ideal tas-soċjetà qed jinbidel overall fl-Ewropa illi n-nisa m'għadux posthom id-dar jieħdu ħsieb it-tfal jew il-familja jew familjari li għandhom bżonn għajnuna. F'Malta, nisa ta' bejn l-20 u l-64 sena f'pożizzjonijiet maniġerjali laħqu r-rata rekord fl-2023, 35.6%. Fl-2009 din ir-rata kienet ta' 21.4%. It-tibdil u ċaqliq tad-direzzjoni għal età iżgħar tan-nisa li huma f'managerial positions huwa l-fatt illi family-owned businesses m'għadix tradizzjonalment kif kienu tradizzjonalment jgħaddu il-business fidejn is-subien, imma qed jgħaddu iktar fidejn il-bniet ukoll. Rini Lajvera, il-Kummissarju tal-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza, spjegat li l-livell tal-edukazzjoni tan-nisa kemm fuq livell Ewropew u anke f'Malta huwa ferm ogħla minn dak tal-irġiel. L-Unjoni Ewropea kienet ilha taħdem fuq direttiva biex tara aktar nisa fuq il-bordijiet ta' kumpaniji kbar li huma qegħdin listed fuq il-Borsa ta' Malta. Aħna wkoll daħħalniha d-direttiva f'Diċembru ta' sena li għaddiet u l-NCPE hija issa awtorizzata biex tanalizza dak li ħajjippubblikaw dawn il-kumpaniji l-kbar. U daw skont id-direttiva jridu jippubblikaw l-istrutturi tal-pagi tagħhom biex naraw li ma jkun hemmx diskriminazzjoni bejn in-nisa u l-irġiel. U jekk ikun hemm irid tittieħed azzjoni biex din id-diskriminazzjoni tiġi indirizzata. Saħqet li n-nisa iridu jingħataw aktar viżibilità u jeħtieġ aktar nisa fit-tmexxija foqsma bħas-saħħa u l-edukazzjoni.